Jumejn ilu, Carmen Chantar saħqet illi m'għadix autosospiża u li reġgħet lura bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Jumejn ilu hija saħqet illi rebħet fuq il-forzi ta' dlamijiet. Iżda ilna jumejn mingħajr risposta dwar x'investigazzjoni natfitilha isima min huma dawn il-forzi ta' dlamijiet u effettivament x'inbidel f'dawn l-aħħar 3 xhur. Jumejn mingħajr tweġiba jumejn ta' silenzju anke min-naħa tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne fejn sa issa għadhom ma wieġeb għall-ebda domanda magħmula minn Net News it-tnejn stess. 12 il-domanda mibgħuta permezz ta' email illi aktar minn 48 siegħa wara baqgħu mhux imwieġba. Fosthom il-mistoqsija li lna nistaqsu lid-Deputat Prim Ministru Chris Fearne għal aktar minn xahar jekk jeskludix li wara l-allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu ta' Carmen Chantar hemmx lead tal-eks mexxej Laburista Joseph Muscat. Din id-darba Fearne oġbu jinjora għal kollox id-domanda għalkemm fit-23 ta' Ġunju għalilna illi ma jixtieqx jispekula. Qed jiġi allegat u ġie allegat iktar minn darba u s'issa ħadd ma ċaħdu illi l-eks mexxej Laburista qed wettaq il-frejma fuqek qed nirreferi għal Joseph Muscat. Dan teskludih kellimtu inti. Minn fejn ġejjin u xemm waraja għandi ħsibiet tiegħi, però ma nixtieqx nispekola dwarhom fil-pubbliku hawnhekk. Kemm għandi ħsibiet tiegħi. Bħalma ħeġġeġ il-pulizija jinvestigaw l-allegazzjonijiet u l-istejjer għarrieqa, inħeġġeġ il-pulizija wkoll jinvestigaw is-sors ta' dawn l-istejjer. U meta ikun hemm u żejt jitlaf l-ilma u mbagħad inkun nista' nitkellmu anke b'mod pubbliku. Ma laqas inti min teskludi l-possibilità li qed jagħmel frejma fuqek. Jiena qiegħed ngħid ċaru tont illi m'iniex se nispekola imma qed ngħid ukoll illi żejt jitlaf l-ilma. Wara da żmien kollu ħadd mill-Partit Laburista ma ċaħat jew eskluda b'ebda mod l-involviment ta' Joseph Muscat. Bħalma ġie allegat mill-awtur Mark Camilleri, jew saħansitra mill-kamp Laburista b'mod ġenerali. L-unika fatt ċert huwa li skont Carmen Chantar u Chris Fearne f'pajjiżna hawnhekk imsejħa forzi ta' dlamijiet u sa issa ħadd m'għandu idea fiex waslu l-investigazzjonijiet dejjem jekbdew. Id-domandi saru, iżda l-unika risposta min-naħa ta' Chris Fearne hija iskiet totali. Kif kellna skiet totali anke minn Carmen Chantar innifisha illi baqgħet ma wiġbitx il-mistoqsijiet ta' Net News.